Classic Under the Stars, kunċert li jsir mill-Orkestra Filarmonika Maltija bl-għajnuna tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru u li għandu lan li nġabru fondi għall-annimali abbandonati. Dan il-kunċert se jkun qed isir għal 5 darba u l-Orkestra Filarmonika Maltija immexxija mid-direttur mużikali ewlieni tagħha Brian Xkembri seddoq mużika popolari klassika. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha nataw l-aħħar dettalji dwar dan il-kunċert, mart il-Prim Ministru Michelle Muscat qalet li dan il-kunċert jattira leħ bosta persuni. Żdettajt li bħas-sena li għaddiet id-dħul se jkun b'xejn, għalkemm kull min jattendi huwa mħeġġeġ li jagħti donazzjoni għas-santwarji tal-klieb li għandna f'Malta. Sibna li nkunu l-vuċi ta' dawk li m'għandhomx vuċi. Primarjament l-annimali. Fil-fatt hawn ħafna santwarji li għandhom bżonn ta' ħafna u ħafna fondi u ħadd ma tantx jiġbru għalihom. Allura xtaqna li għal darba oħra din is-sena ser inkunu qegħdin dakinhar stess niġbru dak li jkunu jistgħu jagħtu xi ħaġa żgħira biex tmur lejn dawn is-santwarji. Din l-inizjattiva niżlet tajjeb ma' rappreżentanti tas-santwarji f'pajjiżna. Ħeġġeġ il-kulħadd biex jiġi jieħu pjaċir u jara l-kunċert li sfortunatament mhux kulħadd ikun jista' jattendi meta jkunu qegħdin kunċerti normali. Mela sa tiġu tieħdu gost, però mbagħad jiftakru ftit dawn l-annimali li sfortunatament mhux tort tagħhom li spiċċaw abbandonati li ħadd ma jridhom u aħna mingħajr l-għajnuna tagħhom ma nkunux nistgħu nkomplu għalhekk. Il-kunċert Classic Under the Stars se jsir il-ġimgħa 20 ta' Ġunju fil-ġonna tal-palazz tal-Girgenti. Il-pubbliku jista' jakkwista biljett tal dan il-kunċert mill-Berġa ta' Kastilja minn nhar it-tlieta l qudiem.